Jekk xi darba qrajtu l-Atti tal-Apostli taraw kif hemm diversi okkażjonijiet, episodji tan nies li tagħmlu. Ħafna minnhom il-paganiżmu, però anke Lut li kienu anke familjari mal-Iskrittura, illi meta semgħu il-bxara tajba dwar Ġesu Kristu u afdaw fih imbagħad tagħmdu. Għandna album sħiħ ta' nies minn kulturi differenti. U kollha narawhom jitamdu billi ikunu mazzin taħt l-ilma. Kienet xi ħaġa ovvja għal dakinhar u llum anke l-istudjużi jgħidulna li l-kelma tagħmmed tfisser tgħaddas. Hemmhekk għandna kunsens minn kulħadd prattikament, mill-Kristjaneżmu kollha, jekk xi ħadd jindenja jistudja l-kelma tagħmmed baptizzo tfisser tgħaddas taħt l-ilma. Ja sempliċi daqshekk. Però xorta waħda jkun hemm nies li mbagħad jgħidulek imma m'hemmx għalfejn tgħaddas tista' trox tista' però dik hija kwistjoni oħra. Aħna mhux tabxejn laqmuna Baptist minn ġenerazzjoni til-bot il għaliex nożżu din il-verità bħala verità li tajjilna Alla, il għaliex fija stampa tal-individwu li qed imut u jindifen u jerġa' ikun irxuxtat għal ħajja ġdida. Ġifieri dak kollu li Alla tawulna bħala mudell għandna nżommuh. Ukoll matul iż-żminijiet żviluppaw żewġ żbalji llum komuni ħafna dwar il-magħmudija. Għax huma komuni ma jfissirx li huma korretti. U nixtieq li insemmihom l-idea pereżempju li l-magħmudija fiha nfisha twellet l-individwu mill-ġdid. Il-magħmudija s-salva. Dan huwa żball ma jistax jiġi difis mill-Iskrittura, u allura naħadha l-iżball imbagħad eventwalment f'seklu 3, 4, 5 bdiet aktar issir popolari l-idea li jitgħamdu trabi. Speċjalment it-trabi ta' ġenituri Kristjani. Żball iġibilli ieħor kif nafu, u llum hija idea l-inqas pajjiżna li tarbija għandha titgħammed biex jinħafrilha d-dnub oriġinali, titwiet mill-ġdid. L-Iskrittura le tgħallem li l-magħmudija weħda ma ssalvakx. Il-magħmudija imposta, il-magħmudija għandha r-rwol tagħha kif se naraw, però l-magħmudija weħda ma ssalvakx. L-Apostolu Pawlu kiteb lill-Knisja ta' Korintu meta sar jaf li kien hemm il-piki u l-partiti u l-firdiet bejniethom u rraġuna magħhom u qalilhom jiena nirringrazzja l-Alla li l-ħadd minnkom mammit ħlief lil Krispu u l-Gajju sabiex ħadd ma jgħid li intom kontu mamdin f'ismi. Difatti għammittu ukoll id-dar ta' Stefana. Mill-bqija ma nafx jekk għammitx xi ħadd ieħor bħal kieku qed jgħidu mill-memorja niftakar li dawn biss għammit. Għax Kristu ma bagħatniex biex nagħmel. Issa jekk taqraw il-kummissjoni li rċieva l-Apostolu Pawlu meta Ġesu bagħtu biex ikun l-Apostolu tal-Ġentili, għallu li jien ħanibagħtek biex tiftħolhom għajnejhom u ddawwarhom id-dlama d-dawl biex jirċievu l-maħfra d-nubiet u wirt mal-qaddisin tiegħi fis-smawiet. Ġifieri bagħtu biex permezz tiegħu kun strument ħalli jsalvaw in-nies. U għabek Pawlu qed jgħid però li Kristu ma bagħatniex biex nagħmel. Li kieku l-magħmudija salva, Pawlu ma setax jgħidha din. Ma setax jgħidha. Fatti il-prattika kontinwa u regolari matul l-Atti tal-Apostli, l-ewwel 30 sena tal-Knisja ġifieri kienet illi l-ewwel tisma' l-Evanġelju, tirrispondi għalih bil-fidi u allura mbagħad titgħammed. Kristu ma bagħatniex biex nagħmmed imma biex inxandar l-Evanġelju. Hawn huwa l-qofol ta' kollox. Il-bniedem hemm bżonn jisma' l-Evanġelju l-bxara tajba illi bija aħna insiru nafu kif nistgħu nitħabbu mal-Alla, kif nistgħu nirċievu il-maħfra tad-nubiet. Kristu batna primarjament lilna l-koll biex inxandru l-Evanġelju, biex naqsmu ma' ħadd ieħor illi hemm mod. Iva, Alla fih nientu provdilna triq illi bija nistgħu naslu għandu. U nistgħu nsemmu diversi każijiet. Għandna żewġ ħallelin li kienu msalbin wieħed fuq in-naħa fuq il-Golgota u Ġesu fin-nofs, l-tnejn kienu qegħdin jgħajru u jinsolentaw lil Ġesu Kristu mal-bqija tan-nies u jizzikaw jgħidulu biex jinżel mis-salib u jsalva lilhom ukoll. Wieħed minnhom
Wieħed minnhom imqanqal mill-ispirtu tal-verità. Finalment għad kwiet. U dar fuq sieħbu għallu ma tibżax minn Alla tara li qiegħed taħt kundanna, aħna qegħdin hawn għax ħaqna, ma dan m'għamel xejn ħażin. Imbagħad dar fuq Ġesu għallu mulej Ġesu ftakar fija meta tiġi fis-saltna tiegħek. U Ġesu fil-ħniena kbira tiegħu għax għaraf li dak il-ħalliel minn midneb insolenti dawwar il-ħarsa tiegħu, il-ħarsa niedma tiegħu lejn Ġesu Kristu. U Ġesu għallu tassew ngħidlek, illum stess tkun il-ġenna miegħi. Il-ħalliel li kellu ċans jitgħammed, Ġesu għaraf li kellu dik il-fidi qed jafda fi kif fada fih għax qara l-Vanġelu. Ironikament Pilatu waħħal titlu, waħħal tabella fuq is-salib dan hu Ġesu ta' Nazaret is-Sultan tal-Lut. U dak il-ħalliel mill-ftit li sema' u anke forsi mit-tajjir tal-assassin il-kbar li qed jgħajruh li huwa l-Messija u jinsolentawh darleh mulej Ġesu. Ftakar fija. U dak li jitlob Alla minna li aħna ndawru l-ħarsa tagħna flok ma nafdaw fina nfusna nafdaw fih. Kornelju kollek kamel. Kornelju kien raġel devot. Kien raġel tar-ruħ jitlob jagħti l-karità u l-familja kollha tiegħu. Tajjeb, finalment derlu anġlu u għallu mu ġobba u sejħel wieħed xmun, San Pietru ġifieri. Da jiġi jgħidlek kliem li bih salva intu darek. U Pietru daħal għandu u xandarlu l-istorja ta' Ġesu. Kif Ġesu der fostna, għadda jagħmel it-tajjeb, ikeċċi il-demoni jillibera n-nies mill-ħakma tax-xitan, u qal li l-dan Alla ħatru biex ikun l-imħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Ġif miegħu għandna x'naqsmu, però mbagħad jispiċċa biex jgħid li lilu l-profeti kollha jiġdu li dawk kollha li jemmnu fih jaqilgħu il-maħfra tad-dnubietom bismu. Bil-ħila ta' Kristu, bit-pattija tiegħu fuq is-salib, naqilgħu nirċievu b'xejn il-maħfra tad-dnubiet. U allura kif dawn in-nies miġmugħin fid-dar ta' Kornelju wieġbu għal dan il-messaġġ sempliċi, illi għad-dinja jidher bluha, però irċivewh, niżel l-Ispiritu Santu fuqhom, Pietru samaħħom jitkellmu bl-ilsna, ifaħru lil Alla u Pietru mbagħad qal jistaw qed jiġħad l-ilma biex ma jitgħandux dawn li rċivew l-Ispiritu Santu bħalma rċivejna ħana. Appuntu naraw li hemm nies semgħu l-Vanġelu, emnu l-istess Vanġelu u allura issa saru kandidati xierqa għal mamudija. Din hija l-pattern konsistenti tal-Iskrittura. Meta aħna naqilbuha, inkun qegħdin nagħmlu hekk biħsara tagħna nfusna. Naseb il-kol kemm aħna hawnhekk ma nafhomx kollha. Pero kol kemm aħna nasib l-ikbar favur li nistgħu nagħmlu lil nfusna. Jekk ta' bilħaq għandna rispett ta' nfusna. Ejjew naqraw imqar il-Vanġelu skont San Ġwan. Għandek Vanġelu li mhuwiex twil tal-għaġeb. U taqrah mill-bidu, mill-ewwel sentenza tiegħu fil-bidu kien il-kelma kien Alla u l-kelma kien Alla. Mill-bidu jippreżentana l-Ġesu bħala Alla divin illi sar ġisem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu. Ġwanni jirrakkonta li kien xut okulari ra u sema lil Ġesu Kristu u jirrakkonta il-ġraja tiegħu. Isemmi 7 mirakli mill-bosta mirakli li jagħmel. Isemmi 7 mirakli pjuttost fid-dettall sabiex joħroġ il-lezzjonijiet minnhom. U sabiex ir-ruħ tagħna titħajjar kull ma jmur illi aħna inħarsu lejh u nitpaxxew bih u narfuh bħala l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Fil-konklużjoni tal-Vanġelu Ġwanni jgħid Ġesu għamel ukoll ħafna sinjali oħrajn, ħafna mirakli oħrajn, possibilment mijiet, anke eluf jista' jkun li jagħmel. Eluf bar ta' mirakli fil-preżenza tad-dixxipli li mhumiex miktubin f'dal-ktieb. U Ġwanni ammetti ma kontx exhaustive, ma ktibx kollox. Irridu nkunu prattiċi. Irridu nkunu nafu biżejjed għar dak il-ħalliel b'sempliċi titolu fuq is-Salb Ġesu kien biżejjed għalih biex idawwar il-ħarsa tar-Ruħu lejn Ġesu Kristu. Ma dawn ktibtom jgħidilna Ġwanni sabiex intom temnu li Ġesu huwa l-Kristu bin Alla u biex billi temnu ikollkom il-ħajja f'ismu. Mela, Ġwanni kiteb ir-rakkont dwar Ġesu. Il-Mamudija tissemma, però
bebda mod Ġwanni ma jippreżentaw bħalli kieku hija essenzjali għas-salvazzjoni tagħna. Illi mingħajrha ma nsalvawx. Li rridu hija li aħna narfu li Ġesu huwa l-Kristu. U ċe huwa l-Messija, huwa l-profeta li ġie biex jagħtina l-kliem tal-ħajja, ġie biex jgħallimna l-verità li għandna bżonn nisimgħu, li huwa s-Sultan, huwa dak illi bid-dritt u għal-ġid tagħna jirrenja fuqna sabiex jipproteġina mill-edewwa tagħna mix-xitan, mit-tlellix ta' d-dinja biex isħaltan fir-ruħ tagħna. U allura fl-azzjonijiet kollha li nagħmlu minn ġurnata għall-oħra. U wkoll qassis il-kbir illi finalment offra li nnifsu sakrifiċċju effettiv illi ta' bilħaq u realment għal għandna l-maħfra. U Ġwanni qed jgħidilna dawru il-ħansa tagħkom lejh. Iżajja wkoll jgħid kemm il-darba duru lejja truf kollha tal-art, intom min intom fejn intom f'kull żmien duru lejja truf kollha tal-art u tkunu salvati għax jien u Alla u m'hemmx Alla ieħor ħliefi. Alla jridna nħarsu lejn Ġesu Kristu ibnu u nonorawh bħalma nonoraw lill-Missier. Min ma jonorax il-liben u ċo min allura mhux qed jafta fih lanqas jonora lill-Missier li batu. Ġwanni hawnhekk jagħtina weda li jekk aħna nemnu li Ġesu għal Kristu bin Alla ikollna l-ħajja bismu. Ikollna l-ħajja mhux bil-ħila tagħna, mhux għax aħna minna xi ħaġa meritevol quddiem Alla, imma appuntu bil-ħila ta' Ġesu Kristu. Dan huwa l-Evanġelju. L-Evanġelju ilaqana ma' Ġesu il għaliex huwa l-istorja dwar Ġesu. Storja antika ta' bilħaq, Pawlu minn kmini jgħid li jiena ma nistħix mill-Evanġelju. Nasib il-kol kemm aħna xi darba aħna stħajna mill-istess Evanġelju aħna nistqarruh bħala dak illi bidlinna id-direzzjoni ta' ħajjitna u tagħna skop ġdid f'ħajjitna. Tagħna tama eterna. Pawlu jgħid jiena ma nistħix. Għaliex nistgħu nistħu mill-Evanġelju? Forsi narawh irrelevanti, forsi narawh antikwat għal żminijiet moderni li ngħixu fihom, forsi naraw illi ħaddieħor jiċċikana għax għadna imwaħlin fi stejjer antiki. Ma nixaf nisfu mill-Evanġelju għaliex huwa l-qawwa tal-Alla għas-salvazzjoni għal kull min jemmen. Dawk illi jilqgħu fil-qalb tagħhom din il-bxara tajba illi Ġesu ġabilna ikunu salvati. Xiġifieri tkun salvat? Tkun meħlus mill-kundanna illi inti tinsab fija minħabba dnubietek. Li tkun salvat ġifieri kollok il-maħfra. Li tkun salvat ġifieri li inti għandek il-konfidenza u t-tama illi wara mewtek Alla se jilqak fil-preżenza tiegħu. Bħalma qal Ġesu lil-ħallien. Illum stess tkun il-ġenna miegħi. L-Evanġelju huwa il-qawwa dunamis, il-seta tal-Alla għas-salvazzjoni. Ta' kull min jemmen, għax fih il-ġustizzja tal-Alla hija murija minn fidi għal fidi. Alla żvelalna, Alla urina kif aħna nistgħu nsiru miegħu permezz tal-Evanġelju. Bħalmu miktub, il-ġust se jgħix bil-fidi. Interessanti kif Pawlu hawnhekk qed jikkwota profeta mill-Antik Testament, il-profeta Ħabakuk. Biex jurina li dak li qed jgħallem hu bħala l-Apostlu Pawlu mhux xejn ġdid. Dak kien il-metodu tal-Alla mill-bidu ta' żminijiet għal dejjem. Il-ġust se jgħix bil-fidi minn dejjem hekk kien. Ma kienx hemm żmien li qalli n-nies kienu jsalvaw mod ieħor minn differenti minn kif insalvaw aħna llum. Il-bniedem ġust se jgħix bil-fidi. Pawlu jispjega li nnifsu aktar tard u jgħid li Alla jiġġustifikana b'xejn gratis. Iġvi Alla jiddikjara illi aħna ħielsa mill-kundanna, ħielsa mill-kastik b'xejn għaliex Kristu ħallas minn flokna. Ġustifikati b'xejn bil-grazzja tiegħu. Hawn huwa l-favur ta' Alla. Alla ma mexix magħna kif jixraqilna. Kieku mexa hekk inkunu kastigati fl-infern għall-eternità. Alla mexa magħna bi-grazzja, b'favur, biħniena ħielsa tiegħu. Għaliex saret il-fidwa li fi Kristu Ġesu.
Meta Kristu miet fuq is-salib, miet minn flok niesu. Minn flok daw kollha li xi darba oħra fi żmien jew ieħor se idawru l-ħarsa tagħhom lejh bħalma dawwara il-ħalliel mislub ma' ġenbu. Mhix kwistjoni ta' mertu. Mhijiex kwistjoni ta' mertu. Mertu hija meta jiena nagħmel xahar naħdem l-impjieg tiegħi huwa għallim u allura għandi ta' kuljum l-obbligu illi kolli lezzjonijiet u ngħaddihom lill-istudenti u nieħu ħsiebhom u nagħallimhom ġurnata wara ġurnata, ġimgħa wara ġimgħa, imbagħad fl-aħħar tax-xahar nirċievi l-paga. Qatt ma rringrazzjajt l-uffiċċju minn fejn toħroġ il-paga għaliex ħallasni. Għaliex ma nirringrazzjahx għax dik ħaqieli. Dik hija tiegħi, ħdimt għalija. Inkwantu s-salvazzjoni, ix-xogħol mhuwiex hekk. Ix-xogħol huwa pjuttost il-kontra. Pawlu jirraġuna fir-Rumani 4, vers 4, jgħid issa il-min jaħdem is-salarju mhux kreditat lilu bħala favur. U din ifhmuha l-koll. Tajjeb, meta inti tagħti servizz jew ħdimt, il-paga ma tirċevijiex bħala favur, ma tirċevija bħala obbligazzjoni. Lil min betlu xi ħaġa obbligat li jħallsek. Jekk inti tgħid servizz obbligat li tirċievi l-ħlas. Imma il-min ma jaħdimx iżda jafda f'dak li ġustifika l-ħżiena il-fidi tiegħu hija akkreditata għal ġustifikazzjoni tiegħu. X'qed jgħid Pawlu hawnhekk? Aħna li ma naħdmux fis-sens li laqqas biss nippruvaw nagħtu xi kontribuzzjoni, nagħtu xi sem minn tagħna biex insalvaw bih, imma aktarx nafdaw falla illi jiġġustifika lil ħżiena. Irridu narfu li aħna nies ħżiena quddiem Alla. Forsi bejnietna peress li qegħdin f'baħar wieħed ngħidu what a jolly good fellow he is. Tifhem jew dak huwa Mr. Nice Guy jew dak. Imma quddiem Alla il-koll inqasna mill-glorja tiegħu. U allura m'hemm ebda mod ieħor li jiġġustifikana b'xejn bil-grazzja tiegħu. Bħalma wkoll David jitkellem dwar il-barka tal-bniedem li Alla iqisu bħala ġust apparti l-opri tiegħu. M'għandux x'jaqsam kemm għamilt jew x'għamilt. Imma Alla jikkreditalna ir-righteousness tiegħu, l-libsa bajda li bija aħna nkunu aċċettabbli qudiemu bħalma wkoll qal David imberkin dawk li dnubietom huma maħfura, li dnubietom huma mottija. Għal darbora Pawlu qed jgħid tara David li jgħix 1000 sena qabli. L-istess ħaġa kien jemmen bħali. Metodu wieħed effettiv għall-umanità kollha. Int min int, Alla jaħfirlek. Jekk inti ma tafdax fik innifsek, imma tafda biss f'dak li huwa edulna bħala l-ankra u t-tama tas-salvazzjoni tagħna. U allura fejn tidħol il-mamudija? Għaliex għalhekk iltqajna dal-għodu hawnhekk, għaliex għandna il-mamudija ta' Huna David. Il-mamudija tissinifika jew turi b'mod viżibbli il-grazzja li aħna diġà rċivejna fil-qalb tagħna. Il-mamudija tissinifika l-inklużjoni tal-fidil fil-ħajja ta' Kristu. Li Alla bħalli laqqamna fi Kristu sabiex il-ħajja ta' Kristu tkun il-ħajja tagħna. Biex nurru r-realtà illi aħna imsalbin ma' Kristu u aħna ngħixu ma mhux aħna li ngħixu, huwa Kristu li jgħix fina. Il-mamudija hija ngħidu hekk ritratt ħaj illi aħna konna dawk illi Kristu sqina tagħna li nixorbu mill-ispirtu tiegħu, l-ispirtu tal-ħajja. Għax bi-spirtu wieħed aħna l-koll konna mamdin f'ġisem wieħed, sew Lut inkella Griegi, sew kilsira nkella liberi u l-koll insqejna minn spirtu wieħed. Din il-mamudija vera, il-mamudija essenzjali għandna bżonn, illi minn nies apparti minn Kristu Alla jpoġġina fi Kristu. U allura għalhekk il-Bibja titkellem dwar il-fatt li hemm mamudija waħda
Bħal-mem Alla wieħed hemm magħmudija waħda. Magħmudija essenzjali hija li aħna nkunu inklużi fi Kristu. Il-magħmudija tal-ilma turi dan, hija illustrazzjoni, hija stampa ta' dan. Hija sinjal u siġġell viżibbli bħalli kieku għandek koppja li jiżżewġu tajjeb allura jagħtu ċ-ċurketti xulxin bħala sinjal u siġġiell tal-għaqda tagħhom bejniethom. Tajjeb jiena nista' nkun għażeb u mmur għand tad-deb u nixtri ċurkett ta' żwieġ. U nilbsu imma tagħmel sens jekk ngħid jiena miżżewweġ għax ilbist il-ċurkett tat-tieġ hija assurdità. Tajjeb? U għaxiera li l-koppja miż-żewġa tilbes iċ-ċurkett taż-żwieġ biex turi viżibbilment, tajjeb, illi attwalment issa huma għandhom relazzjoni hemm status ġdid. Il-magħmudija servina bħala milepost illi il-ħajja qadima tiegħi hija mitfuna u issa hemm ħajja ġdida qudiemi. F'unjoni u fih biberija ma' sit ġdid Ġesu Kristu. U allura Pawlu jispjega lil nifsu fil-Kolossin 2 fejn jgħid li aħna il-Kristjani mitfunin miegħu bil-magħmudija li fiha kontu wkoll irxuxtati miegħu permezz tal-fidi fil-qawwa talla li qajmu mill-imwiet. Innota kif jisprimi lu nifsu Pawlu. Aħna konna irxuxtati miegħu permezz tal-fidi, dik hija ħaġa essenzjali. La darba hemm il-fidi iva inti jixraq u għandek tkun imammed. Pawlu kompli jgħid li meta konna mejtin fid-dnubiet, Alla għamilna ħajjin flimkien ma' Kristu. U ħaffrilkom it-trasgressjonijiet jew id-dnubiet kollha. Wax dikjarazzjoni meraviljuża din. Il-qalb tiegħi ngħid għalija din għandi bżonn nisma' jiena. Il-liħtijiet kollha huma mħassra huma kkanċellati quddiem Alla. Il-magħmudija li jiena rċivejt fil-każ tiegħi fl-1981 meta kelli 21 sena. Dik il-magħmudija għadni niftakar fija illi hija s-siġill tal-maħfra tiegħi. Alla għaddini dik l-esperjenza biex jagħtini sinjal konkret u għandna bżonn li aħna li konna dan is-sinjal. Għalhekk Ġesu tagħna din l-ordinanza biex dejjem niftakru li aħna għandna il-dnubietna maħfura kollha kemm huma billi kkanċella ir-rekordju tad-dejn kontrina li konsisti fl-ordinanzi li kienu ostili għalina warbu minn nofs dan id-dejn u samru mas-salib. Fejn huma dnubieti huma msamra mas-salib. Ja daqshekk sempliċi u daqshekk grandjuża. Kull Kristjan jista' jgħid li d-dnubiet tiegħu huma msamra mas-salib. Għax aħna konna l-kol bħalnax mitlufa kulħadd sejra għal triq u mal-mulej tafa' fuq Kristu il-ħażen tagħna il-koll. Ta' dawk kollha li bindiema idulu Kristu jaqilgħu maħfra gratis, maħfra kompluta, maħfra għaż-żmien u l-eternità. Alla jdaħħalhom fil-familja tiegħu, jadottom bħala wliedu, jagħtihom il-ħajja eterna, kollu bil-mertu esklusiv ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta naqsmu dan il-Vanġelu ma' ħadd ieħor, ħafna drabi li jgħidulna n-nies, u forsi xi wħud minnkom ukoll qegħdin tirraġunaw hekk, tajjeb, mela, la darba alla ħafir li allura nista' nkompli ngħix fid-dnub, inkompli nagħmel rejt, inkompli. U din mistoqsija hija popolari, però turi li min isaqsija jkun għadu ma esperjenzax il-maħfra. Hija daqshekk sempliċi. Jekk issaqsi l-mistoqsija, ifisser li inti għadek ma rċivejtx il-maħfra minn Alla il għaliex min iħobbok mhux kompli ttieħ fuq wiċċu, mhux kompli toffendih, imma tħobbu lura. Aħna nħobbuh il-Alla għax hu ħabbna l-ewwel. Alla li tistabbilixxi relazzjoni ta' mħabba u il-ħallieq mal-ħlejja tiegħu. U s-sit suprem ma' nies li maħna xejn fl-ħamar li f'trapp u rmiet. U allura meta Pawlu jgħid x'ingħidu mela? Inkomplu fid-dnub sabiex tiżdied il-grazzja, il għaliex il-Vanġelu
jimmanifika l-grazzja tal-Alla, jkabbara l-grazzja tal-Alla. U jippreżenta bħala il-soluzzjoni u r-rimedju għad-dnub tagħna. U fejn id-dnub jiżdied, il-grazzja tal-Alla tiżdied wis aktar. Wis aktar. U allura din mistoqsija Pawlu jrid jitratta magħha. Inkomplu fid-dnub sabiex tiżdied il-grazzja b'ebda mod. Alla ħares nirraġunaw hekk. Aħna li mitna d-dnub, kif se ngħixu fih iżjed? Jew ma tafux li aħna l-koll li konna mamdin fi Kristu Ġesu, konna mamdin f'mewtu. Int vis-à-vis d-dnub mejjed. Jekk inti Kristjan mejjed għad-dnub. U għandek tikkonsidra li kien nifsek mejjed għad-dnub. Konna mitfunin miegħu permezz tal-mamudija fil-mewt sabiex bħalma Kristu kien irxuxtat mill-imwiet bil-glorja tal-missier, hekk ukoll aħna nimxu fit-tiġdid tal-ħajja. Salvazzjoni mhux biss maħfra, hija aktar minn hekk. Alla attwalment inatfek. Ma jħallikx fid-drenaġġ, ma jħallikx fil-ħmieġ tal-korruzzjoni ta' qalbek stess, imma jibda jitrasformak. U din hija sabiħa tal-ħajja Kristjana. Illi Alla ma jħalliniex, Alla jħobbna wis aktar milli aħna nħobbu lil nafusna. ċert minn da. U allura Alla ma jridix ħallina iffizzjati, ma jridix ħallina f'dik il-faqar morali li konna fih qabel, imma aktarx irrid jirrinovana biex nimxu fit-tiġdid tal-ħajja. Billi nafu dan, illi l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu. Dik il-ġibda għad-dnub li qiegħda fina l-kol, dik hija msalba ma' Kristu. Imsalba ma' Kristu. Sabiex jinqeret il-ġisem ta' dnub, ħalli ma nitjasrux iżjed ta' dnub. Qabel id-dnub kien isuqna fejn irid, x'in irid jagħmel bina li rridu. Konna l-pupazzi tal-ħażen. Immissa Pawli jgħid nafu illi l-bniedem qadim tagħna issallab miegħu sabiex ma naqdux aktar lid-dnub għax min miet huwa liberat mid-dnub. Alla jqisna, Alla jqisu l-uliedu illi mietu ma' Kristu. Mhux hekk biss, illi ndifnu ma' Kristu. Mhux hekk biss imma li kienu irxuxtati ma' Kristu. U l-mamudija li se naraw dal-għodu hija proprjament stampa sabiħa ta' dan. Illi għandek il-bniedem il qed jindifen taħt l-ilma u qed jerġa' jitla mill-ilma ebda mod ta' mamudija ieħor. Mhux meta trox jew meta b'xi metodu ieħor. Imma għandek il-bniedem li huwa ikkonvertit illi dar lejn Kristu u issa qed iħaddan lilu bħala tama l-eternità tiegħu. U allura dan il-bniedem Alla qed jagħtih sinjal u siġill. Aktar milli int se tagħti xhieda David qudiemna l-koll li inti ta' Kristu. Aktar importanti minn hekk huwa l-fatt li Alla qed jagħti sinjal u siġill lilek. Fil-Bibja għandna xi nies li tagħmdu weħdhom. Forsi Pawlu għamidhom il-kalzrier, l-assis tal-ħabs, għamdu f'nofs tal-lejl. Min kien hemm u l-familja tiegħu. Ġifieri din il-mamudija għandi bżonna jien li nirċivija. Għandi bżonna jien aktar minn ħadd ieħor. Huwa s-sinjal u s-siġil li inti mit ma' Kristu, intfint ma' Kristu, omt ma' Kristu. Issa la darba mitna ma' Kristu nemnu li se ngħixu wkoll miegħu. Di xi ħaġa li aħna nemnuha hija t-tama tagħna billi nafu li Kristu irxuxtat mill-imwiet ma jmut qatt iżjed il-mewt ma tiddominax aktar fuqu għax il-mewt li miet għad-dnub darba l dejjem. Imma l-ħajja li jgħixha għal Alla. Hekk ukoll intom istmaw lilkom infuskom, ikkonsidraw lilkom infuskom mejtin għad-dnub. Il-Kristjan irid kuljum jiġħad li nnifsu, jgħid le għad-dnub il għaliex jgħod li nnifsu, jikkonsidra li nnifsu li hu maqtuħ minn madnub. Id-divurzjat minn madnub. M'għandux x'aqsam iżjed miegħu. Hija xi ħaġa tal-passat, hija xi ħaġa mitfuna. Issa huwa msejjaħ biex jgħix għal Alla. Mela tħallux id-dnub isaltan fil-ġisem mortali tagħkom ħalli tobdu il-ġibdiet ħżiena tiegħu. Lanqas tippreżentaw il-membri tagħkom għad-dnub. X'inhu mal-membri tagħna? L-għajnejn, il-widnejn, l-idejn, is-saqajn, x'qegħdin nagħmlu b'ġisimna? Kemm faċilment nistgħu illi nerħuhom għas-servizz tad-dnub. Ma l-Kristjan għandu aġenda ġdida qudiemu.
U hu min rajħ, għax Alla ta' qalb ġdida, irrit li jimxi f'dik il-vija. Irrit u jsiba s-sodisfazzjon kollha ta' ruħu. Walla Pawli jgħidilna ppreżentaw li konfuskom lill-Alla bħala ħajjin mill-imwiet. Ħajjin mill-imwiet. U l-membri tagħkom bħala strumenti ta' ġustizzja għal Alla. Issa jekk għandi l-sien, dak l-sien mhux biex nikdeb, mhux biex nidaj, mhux biex nqarraq bih, imma biex nfaħħal Alla bih, biex nagħlem bih, biex ninkoraġġixxi bih, biex nwiddeb bih. U l-widnejn li kont nisma' bihom iċ-ċajt pastas, issa rid nisma' l-kelma tal-Alla mxandra lili. Għandna din trasformazzjoni li Alla beda u jkompli fin. Għaliex? Għax il-weda jadin. Ja weda tremendament sabiħa. Pawli jispiċċa biex jgħid id-dnub mhux se jaħkem iżjed fuqkom. Weda, mhux forsi, mhux probabbli, huwa stat ta' fatt. U fatt. Kristjan ġenwin id-dnub ma jiddominax fuq u aktar. Għaliex? Għax m'intomx taħt il-liġi, iżda taħt il-grazzja. Alla laqana, Alla tagħna merba. Mhux għax ħaqna, imma bl-inizjattiva grazzjuża tiegħu. U la darba beda dan x-xogħol ta' fina kapaċi u infatti iwedna li jipperfezzjonah sal-jum meta jerġa' jiġi Sidna Ġesu Kristu. Id-dnub mhux se jiddomina fuqkom għax m'intomx taħt il-liġi, iżda taħt il-grazzja. Hija weda preżenti. Però għandna weda x'sejġi għal-futur vers 5 Pawli jgħidilna li jekk sirna uniti ma' Kristu fix-xebħ tal-mewt tiegħu, ċertament hekk ukoll se nkunu uniti miegħu fix-xebħ tar-reżurrezzjoni tiegħu. Xi ġmiel ta' weda li hawnhekk nistgħu dawk li huma ta' bilħaq ta' Kristu. Dawk li iħarsu lejh bħala l-unika tagħhom tama tagħhom għall-ġenna. Jistgħu jgħidu illi ċertament hekk ukoll se nkunu uniti miegħu fix-xebħ tar-reżurrezzjoni tiegħu. U ċoe illi nistgħu ikollna dik l-assigurazzjoni ħelwa illi jiġri x'jiġri faqar, ġuħ, pesta, aks, tribulazzjoni, persekuzzjoni, l-ħwejjex tissa, ħwejjex li ġejjin, xejn ma jista' jifridna mill-imħabba t'Alla li fi Kristu Ġesu Sidna. Tantu hekk illi iva Pawli jgħidilna ċertament se nkunu maqudin miegħu fix-xebħ tar-reżurrezzjoni tiegħu. Alla beda dan ix-xogħol fina, Alla kapaċi jkomplih, Alla jkollu wedna illi jipperfezzjonah. Allora jiena rrid indur fuq ħija David illi illum se jagħmel dan il-pass importanti f'ħajtu. David, inti toġbu lil Alla il għaliex afdajt fi Kristu. Għal ebda raġuni oħra. Il-pass tal-lum huwa pass ta' obbedjenza. La darba Kristu kmanda l-mamudija, iva, irrid nitgħamel. Sempliċi raġuni li anke jekk ma nifhem xejn x'qed jiġi, imma la darba Kristu kmanda allura jiena irrid nissottometti ruħi. Huwa bil-fidi li aħna noġbu ħilla. Litra l-Lut kapitlu 11 vers 6 jgħidilna li mingħajr fidi huwa impossibbli li toġob il-Alla. Kategorikament jgħidha. Huwa impossibbli toġob il-Alla għax dawk li jersqu lejn Alla jridu l-ewwel jemnu li Alla jeżisti. U li jippremja sewwa l dawk li jfittxuh bil-għaqal. Mingħajr fidi però hija impossibbli tista' tagħmel tista' titgħammed, tista' tagħmel eżerċizzji reliġjużi kemm trid, tista' ssawat lejk innifsek, tista' ma tistax toġob il-Alla mingħajr ma rrikorrejt għand ibnu Ġesu Kristu. Għax hu waħdu kapaċi isalvana kompletament lil min il-dawk kollha li bih jersqu lejn Alla. Allura l-mamudija tal-lum hija il-konferma tat-tbissima tal-Alla fuq ħajtek. Bħalna u bħal kull Kristjani ieħor hija battalja. Irridu niġġieldu, irridu nissiltu kontra d-dnub. Però Alla kapaċi illi iva wetta din il-weda tiegħu li d-dnub ma jiddominax fuqkom għax intom m'intomx taħt il-liġi iżda taħt il-grazzja. Amen.